Id-Deputat Nazzjonalista Clyde Puli rreżenja minn Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Ir-reżenja tiegħu waslet l-għada li Robert Arrigo rreżenja minn Viċi Kap Nazzjonalista u Kriste De Bono minn President tal-Kunsill Ġenerali. Fitra li bat lil kap Adrian Delija, Puli kiteb fit-tul dwar dak li sejjaħlu tifrik fil-Partit Nazzjonalista. Ma pretendejt għajnuna, iżda lanqas pretendejt mimma kull pass li tagħmel il-qudiem jagħtik gambetta u wara daqqa ta' siq fl-aksa biex wara jkun jista' jakkużak li m'intix tiġri biżżejjed. Saħaq Clyde Puli b'referenza ċara għad-deputati tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil. F'dik deskritta bħala battuta oħra f'partit maqsum bejn żewġ fazzjonijiet, Puli qal li kellu ħafna firefighting li ħlielu l-ħin. Clyde Puli wera l-adab tiegħu għal leakages selettivi u kontinwi fil-grupp parlamentari u qal li dawn telfu ħafna mis-serenità ta' diskussjonijiet. Saħaq li tul is-snin li dam fil-kariga kien hemm tawwiġ tal-fatti u lajjiet malinni li ma ħolqu xejn ħlief it-tifrik ta' partit kbir. Tkellem dwar dak li sejjaħ sense of entitlement ta' xi wħud u l-filosofija tagħhom lek ma jilabux iħassru. Qal il-problemi fil-Partit Nazzjonalista huma diversi u fisser bħala ħasra li r-rapport tat-telfa tal-2013 baqa' fuq l-iskaffa u fl-2017 ma sarx rapport tat-telfa. Clyde Puli qal li ta' saħħtu biex il-partit jinqala mis-sitwazzjoni li kien fiha fl-2017 u stqar li dakinhar ftit kienu l-politiċi li ġew il-qudiem biex iservu fis-sija tal-bżonn. Dwar il-qagħda finanzjarja tal-partit, Puli qal li dinja waħda prekarja b'miljuni kbar ta' djun akkumulati matul is-snin u mijiet ta' eluf ta' maxxijiet fis-sena. Fuq kollox semma numru ta' deputati u ċirku ieħor ta' nies li baw qatt ma aċċettaw ir-riżultat demokratiku li bih Adrian Delija ġie elettu konfermat kap tal-partit. Clyde Puli attakka wkoll lil Luis Galea li l-ħamis talab li tinbidel it-tmexxija tal-partit. Qal li t-tibdil fl-istatut ma jsolvix dawn l-isfidi u wisqanqas isolvihom xi bidla fl-isem tal-partit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.